Fil-48 sena tiegħu Konrad Neil Gatt qed jiċċelebra dan il-jum Batt Nobbli b'risq il-wirt kulturali Malti. Minkejja għattem xejn favorevoli f'ħin ta' madwar 10 sigħat, huwa mistenni jimxi madwar 48 kilometru jżur 48 sit kulturali sabiex ikompli qajjem kuxjenza bħalma għamel tul dawn l-aħħar xhur fuq il-midja soċjali. Net News iltaqa' miegħu fil-Belt Valletta fejn tkellem dwar sit partikulari illi jmur lura għal żmien il-kavallieri. Ġejna mixja 48 km, ħad nagħmlu naqra awareness għall-istorja għall-wirt kulturali ta' pajjiżna, qed nimxu 48 km u nżuru 48 sit differenti illi qed nagħmlu pressure biex nippruvaw nsalvawhom kemm jista' jkun. Dan is-sit huwa waħed minnhom. Hawnhekk hawn ċisterni ta' żmien il-kavallieri, ċisterna della kwarantena u wkoll aktar nstabet mina li aħna meta esplorajnija aktar xilli hija tal-submarines. Kienu proġett hawnhekk kienu ħafru 5 mini, nżilna nesploraw, qed nixxerjaw fuq social media grazzi għall-ispazju li qed intom ukoll, informazzjoni fuq x'samilna, x'salvajna u x'qed nippruvaw nsalvaw. Hashtag l-istorja tkompli tinsewx. Il-mixja ngħatat bidu minn Birkirkara u ntemmet fil-Forti Benajsa.